Malta għandha sistema online imsejħa ECG Portal li permets taħħa il-publiku se jkun jista' il-kredenzjal ambientali, soċjali u ta' governanza taħut mill akbar kumpaniji f'Malta f'Għawdex. Din l-inizjattiva qed tikkontribixxi wkoll għall-ekonomija Maltija iktar sostenibli fejn l-investiment qed jiġi direzzjonat li operat aktar sostenibli. 80% tal-kumpaniji kwotati fuq il-Borza ta' Malta et jipparteċipaw f'dan il-proċess ta' ġbir ta' informazzjoni li għandhom valur kollettiv ta' kważi 3 biljun euro. Min informazzjoni miġuba permezz din l-inizjattiva der li dawn il-kumpaniji jipproduċew 34% inqas tal-emissjonijiet f'dawn l-aħħar 3 snin fil-waqt li użaw inqas minn nofs tal-ilma li kienu jużaw qabel. L-istess informazzjoni turu wkoll li l-iskart iġġenerat minn dawn il-kumpaniji fl-operat tagħhom naqas bit minħabba fil-mija l-fat li ġew adattati prattiċi sostenibli. Matul it ta' din is sistema il-Ministru l svilup Sostenibli Mirjam Dalli għallet li kremm rispons b'saħħtu ħafna mill ewwel grupp ta' kumpaniji li parteċipew u spjegat li eventualment dan il-port se jiġi estis għal kumpaniji oħra li għandhom il bons fil-lista tal-Borza ta' Malta, negozji tal-familja, negozji zarumedi u daw kolla li jridu jkunu imsieba f'dil-komunità l-intermedjarju finanzjarju f'pajizna biex min rrit jinvesti issa seri kollu l-vizibilita li jara l-mumma dawk il kumpaniji li verament edin jinvestu fl-ambjent fuq il-qasam soċjali u għanki fil-governanza taħħom bħala kumpanija. L-ICG portal huwa għaċessibli fuq sustainabledevelopment.gov.mt.